Għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom. Illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati minn l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-Għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum il-mexxija minn Monsinjur Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom l-għodwa tajba. Illum il-Knisja tixtieqna niftakru f'San Dominku. Dan ir-raġel li twieled propju lejn l-aħħar ta' 12 seklu kellu trobbija tajba ħafna kemm id-dar minn ommu speċjalment li kienet mara ta' karità kbira u kemm il-formazzjoni li ħaw l-edukazzjoni. Sar saċerdot, għamel żmien saċerdot, kien ġajuri l-interess tiegħu fin-nies, fil-persuni li wassilhom il-kelma tal-Alla u jgħinhom anki speċjalment dawk li kienu batuti. Però mbagħad ġi missjoni li kellu mal-isqof li jmur id-Danimarka u hemmhekk kien ħafna nies li kienu għadhom ma sawrux jafu bil-Vanġelu b'Ġesu, però għall-ewwel ħaseb li xtaq jibqa' hemmhekk biex iwassal l-Evanġelu li dawn in-nies, però l-Papa mbagħad qallu u talbu biex imur fi Franza fejn kien hemm diversi persuni li qalbu mill-fidi nisranija u saru eretiċi. U mar hemmhekk u għamel ħafna ġid, mod speċjali għal xi ħass li għandu jibni anki grupp ta' rġiel oħra madwaru fejn imbagħad waqqaf anki l-ordni tal-predikaturi, dik li nafu bħala patrijiet Dominikani. U fil-fatt hemmhekk irnexxielu bl-għajnuna tal-Alla li jkun ta' eżempju għalihom bil-predikazzjoni tiegħu. Nitolbu lill-Alla li jtina dejjem iktar dawn is-saċerdoti li jistgħu bil-ħajja tagħhom u bil-kelma tagħhom waslu din l-esperjenza ta' Ġesu lill-poplu tiegħu. Xieraq li llum nitolbu b'mod speċjali għal ħutna il-patrijiet Dominikani. Nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lill-Alla tal-li qed joffrilna ġurnata oħra fil-ħajja tagħna. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixuha fil-grazzja tiegħu u fir-rieda tiegħu. U nitolbuh jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, inta għamilt lil San Dominku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għamel li huwa jgħin il-Knisja tiegħek bil-merti u t-talim tiegħu u li jidħol għalina quddiemek bit-talb qaddis tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien Mirjam u Aaron gegru kontra Mose minħabba l-mara minn Kus.
għax kien ħab martu waħda minn kus. U ma qalu, jaqgħu il-mulej lil Mosè biss kellem, ma kellimx lilna wkoll. U l-mulej semaħħom. Mosè kien bniedem umli, l-aktar umli fost il-bnedmin li hawn fuq wiċċ l-art. U l-mulej minnu fih qal il-Mosè lil-Aaron u lil-Mirjam, oħorġu tlieta li intom lejn it-tinda tal-laqa. U ħarġu tlieta li kienu, u niżel il-mulej fil-kolonna ta' sħab, u qgħad fil-bib tat-tinda u sejjaħ lil-Aaron u lil-Mirjam. U resqu tnejn u qalilhom, isimgħu kliemi, jekk xi ħadd minnkom ikun profeta, jiena l-mulej nidirlu b'viżjoni u nkellmu fil-ħolm. Mhux hekk ma' Mosè l-qaddej tiegħi, il-bniedem li fdajtlu dari, jien inkellmu wiċċ imwiċċ, inkellmu mhux bix-xbijat imma bid-dier, u jara s-sura tal-mulej. Kif mela ma bżajtux titkellmu kontra Mosè, il-qaddej tiegħi? U l-mulej xel bil-qilla għalihom u telaq. Kienet għadha anqas biss telet sħaba minn fuq it-tinda, meta Mirjam inksiet bil-ġdim, bajda bħas-silġ. Aaron ħares lejn il-Mirjam u ra kollha ġdiem. U Aaron qal lil-Mosè, nitolbok ja Sidi, la tħallinix nitabbew bil-pis ta' dnub li aħna tbellaħna biex għamilna. Tħallijiex qisha xi ħaġa mwielda mejta minn ġu fomma, b'ġisimha nofsu mtiekel. U Mosè għajjat quddiem il-mulej u qal, o Alla, nitolbok fejn jaqa'. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsinni kolli mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Għax jien nara fom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jien għadnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Hekk jien ara fis-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara, jiena sawwart fl-ħtija u fid-dnub nissiltni ommi. Mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Oħloq fija qalb safja, o Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddiż tiegħek. Mulej ħassar ħtijietna għaliex ġnibna. Iftħinna qalbna, mulej, biex nifmu dak li jgħidilna ibnek. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien xi Fariżej u kittiba minn Ġerusalemm resqu fuq Ġesu qalulu, dan il-għala d-dixxipli tiegħek jiksru tradizzjonijiet ta' missirijietna għax huma ma jaħslux idejhom qabel ma jiklu. Imbagħad sejjaħ lil folla għalih u qalilhom, isimgħuni jifhmuni, mhux dak li jidħol mill-fom itebba lill-bniedem, iżda dak li joħroġ mill-fom dak hu li jtebba lill-bniedem. Resqu lih imbagħad id-dixxipli u qalulu, taf li l-Farisej skandalizzaw ruhom meta semgħu din il-kelma? Iżdu weġibhom, kull siġra li ma ħawwelix missieri li hu fis-smewwiet tinqala mill-għeruq. Ħalluhom, daw komja mexxejja tal-omja. Jekk ma jmexxi l-għamal ieħor, it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hekk jiena kull filgħodu meta
nagħmel riflessjoni fuq il-kelma tal-Alla tal-Quddiesa. Hekk tant ngħid kemm grazzja kbira li aħna mmorru l-Quddies nisimgħu il-kelma tal-Alla, għax hija kelma li tagħmlilna l-ġid u hija kelma li tmiss id-diversi attitudnijiet tagħna fil-ħajja tagħna. Pereżempju llum fl-ewwel qari għandna eżempju tindunaw ħaġa antika ġifieri li fil-fatt eru għal Mosè u dawn kienu tnejn li kienu ħbib tiegħu u li kienu viċin tiegħu u eru għalih. Il għaliex isu kien ipprivileġġjat minn Alla. Tiskanta kemm meta aħna nejru għal ħaddieħor kemm tagħmlilna ħsara mhux tab xejn li Ġesu fil-Vanġelu qal aħna l-ħsara ssir minn dak li joħroġ minn ġewwa, mhux dak li jidħol ġewwa dak li joħroġ. Meta ħafna drabi jkollna l-ġudizzji l-ħsibijiet aħna ħsiena li aħna nżommu fil-qalb tagħna u mbagħad noħorġuhom fl-attitudnijiet tagħna. Tiskanta jekk tara lil dawn it-tnejn li kienu nistajba dawn u li kienu ħbieb ta' Mosè, però eru għalih li qed jarawh li Alla ikellmu wiċċ imwiċċ huma ma jagħmilx Alla magħhom l-istess. Meta dan Mosè fil-fatt ma kienx mertu tiegħu miskien tantu hekk li jgħid kien bniedem li ħafna, ma kienx jippretendiha anzi. Però Alla ħabbu, anzi Alla propju għaliex ra li hu mhux kapaċi li taħ ħafna grazzi bis-seta' saħansitra jmexxi poplu tiegħu. U din hija l-grazzja ħuti ta' meta aħna kif jgħid San Pawl l-imħabba taf x'inhi l-imħabba li tqis il-ħaddieħor aħjar minnek fil-ġieħ, mhux xajta, mhux talli ma trix twaqqgħu il-ħaddieħor biex tkun aħjar minnek, talli inti tixtiequ aħjar. Kemm nara sabiħa din fil-ġenituri. Il-ġenituri tant jagħmlu sagrifiċċji biex jaraw il-wliedhom aħjar minnhom. U dik hija s-sabiħ tal-imħabba, mhux bil-maqlub li n-nejr ħalli waqqgħu minni. U ħaġa oħra li tant rajta sabiħa f'Mosè jien dal-bniedem umli, kemm sabiħa li saħansitra talab għalihom u talab speċjalment għal Mirjam li kienet għadha kemm ġiet infettata bil-ġdiem, talab għaliha biex tfejjeq, biex Alla jfejjaqa, biex Alla jħenna liha. Kemm sabiħa. Li mhux talli ma rrabjax, mhux talli għal dawk ma nkellimhomx iktar, mhux talli ma ġudikhomx li marru jgħidu lil igergru kontra tiegħu, anzi talab għalihom u talab għal Mirjam biex tfieq u fil-fatt seħħet dak li talabu. Imma tara x'differenza anke mill-attitudni tiegħi li ħafna drabi jien meta xi ħadd jgħidli xi ħaġa li jweġġani, meta xi ħadd jagħmel xi ħaġa li forsi ma nħoss gost fiha, ħafna drabi nirritalja jien, ħafna drabi għand simpattija jien bi kliemi, bl-azzjonijiet tiegħi. X'differenza u għalhekk sabiħ li nisimgħu l-kelma tal-Alla da qed nisimgħu il-kelma tat-Testament il-qadim aħseb wara meta mbagħad ġie Ġesu u kif jgħidu kompla jsaħħaħ dak li tallimna fl-Antik Testament. Però kemm sabiħa li aħna nqumu fil-għodu bħal dal-għodu u nisimgħu din il-kelma li tagħmlilna tant ġid, li tagħmlilna kuraġġ anki biex fil-ħajja tagħna, fid-diffikultajiet li nsibu, speċjalment fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Għax inti fil-ħajja ssib minn kollox, sfortunatament, għax il-bniedem kapaċi jagħmel it-tajjeb u sfortunatament kapaċi jagħmel anke l-ħażin. U meta jiena niġi wiċċ imwiċċ ma' sitwazzjonijiet ta' persuni li forsi jagħmlu lid-deni, kemm sabiħ li jien nkun kapaċi bħal Mosè inħobb u nibqa' nħobb u nixtieq il-ħaddieħor aħjar. X'differenza li aħna jkollna din l-attitudni fil-ħajja tagħna kemm nistgħu nagħmlu ħafna iktar ġid. Ejjew nitolbu din l-grazzja ħalli dak li smajna llum fl-ewwel qari jgħinna biex verament inbidlu l-atteġġjament tagħna l-ewwel nett li ma nippretenduwix, ma nistennewx li aħna rridu nkunu minn ta' quddiem u li lilna rridu jpoġġuna fuq quddiem jgħidulna kollox. Imbagħad li anki meta jiġri xi ħaġa li hija kontra tagħna, bħal Mosè nkunu kapaċi naħfru anzi nitolbu għal persuni li forsi setgħu weġġawna. Kien insabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna, li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Sabiħ li llum nitolbu għal ħutna, il-patrijiet Dominikani kollha u anki s-sorijiet Dominikani. Għatihom il-grazzja mulej li jgħixu dejjem iktar il-karizma tal-fundatur tagħhom u li bil-ħajja u l-kelma tagħhom ikunu taħmira fis-soċjetà li qegħdin ngħixu fiha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li forsi ġieli għamlulna l-ħsara bil-kliem, bil-azzjonijiet tagħhom. Nitolbuk mulej li tagħtihom il-barka tiegħu. Tieħu ħsiebhom
u tgħinhom ħalli anki huma jkunu jistgħu jagħmlu il-ġid f'ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li dalgħodu jinsabu fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom. Għatihom lajnuna int mulej u ħarishom minn kull ħsara kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li huma morda f'qiegħ ta' sodda li huma muġuwa, iqaf magħhom mulej għatihom li jkollhom il-paċi f'qalbhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ukoll għal tant ħutna immigranti li anki din il-qudiesa jarawha propju huma wkoll nitolbu għalihom ħalli anki fiċ-ċirkustanz tal-ħajja tagħhom barra minn pajjiżhom huma wkoll ikunu ta' ġid madwarhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu l-Madonna li San Dominku tant kienu ħobb fil-fatt id-Dominikani huma magħrufin għall-imħabba tagħhom lejn il-Madonna u anki il-Madonna kienet ipproponiet li huma jxerdu devozzjoni anki tat-talba ta' Rożarju li se ngħidu anki wara din il-qudiesa. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk fis-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej u bl-interċessjoni ta' San Dominku isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u bil-qawwa setana tas-sagrifiċċju li sejrin offrulek, saħħaħ u ħares bil-grazzja tiegħek lilna l-koll li niddefendu l-fidi bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħajr lil-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tassew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Fih inti jogħġbok kollox iġġedded. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa li qed nagħmlu llum ta' San Dominku, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa bil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb ngħidulek Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs, radlek il-ħajja, qasam, ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' li dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fuq l-artal issa huwa Ġesu li ben Alla, li b'imħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Għaqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi fosthom ħutna il-patrijiet Dominikani, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol jitolbuk, għata lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Dominku l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Impoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla l-missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna d-nubitna bħalma naffru lil nuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom u miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Alla li tneħħi n-nobit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nobit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nobit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu
liben ta' Alla li qed joffri lilu nnifsu b'imħabba f'din l-Ewkaristija mqadsa. Ħedin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex il-Knisja tiegħek fix-xewqa tagħha ta' rabta sħiħa miegħek tissaħħaħ bil-qawwa ta' dan is-sagrament tas-sema li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Dominku. Għamel li bħalma jimxiet ħafna il-qudiem bil-predikazzjoni ta' dan il-qaddies hekk ukoll issib l-għajnuna tat-talb tiegħu bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbierku l-mulej. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/Kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-naqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna.
L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mara l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kemm il-bidu, is-sawdejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu twiela talina ridħun bejn bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-ribħ kollha, speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tat-tbatija, meta sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-ribħ kollha, speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tat-tbatija, meta l-insidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost indisa mbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafridna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tat-tbatija, meta Sidna Ġesu li bsuħ il-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrilna d-nobitna, eħlisna mill-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment
li dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tat-tbatija meta Sidna Ġesu ġie mobbi bl-għewda tas-salib. Missiena li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني أمين. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة Slima الموتانا. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى الديم تديم. Marija آمين. Santisma urina li inti omna għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna dnubitna, eħlisna mill-nar tal-infern. U l-ġenera l-bih kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-tbatija. Meta l-Sidna Ġesu salbuh fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Missiena li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة Slima الموتانا. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة Slima الموتانا. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة Slima الموتانا. għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الصو في الساعة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana. Slima lik li kien għajdu li xaħna turufnatu li tefa. Dilek nitnedu aħna nikku nofu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwalejna u klanitek tal-ħnina. Urina wara dan it-turuframent li Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek. U ħanina, u pija, u ħelwa, u verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet itqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritin fis-semej do fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom ma' mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-daw dejjem id-difuq. jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazzom Alla, itlob għalina, imqazza xebba tal-ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li zjed safja, itlob għalina, li zjed nadifa, itlob għalina, ta' teba, itlob għalina, li tistoqli mħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq l-ħima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mela tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-elf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-def, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-mniktin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apposti, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mlista minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, aħfridna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu,
nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek moli Alla li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' l-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slimarik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu, lil Marija, qiegħdet il-fiduċja tagħha fik u miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Pupulju, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Dominku, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giusepp Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.